Il-perjodu ta' adolescenza huwa żmien ta' tibdil kbir għall-adolescenti li jpoġġi stress psikoloġiku qawwi. Dan wassal għal effett fuq il-moħħ tal-bniedem u wkoll perjodu fejn jibdew joħorġu wkoll diversi problemi psikoloġiċi. U għalhekk il-Fondazzjoni Richmond nediet il-proġett Mental Health First Aid għall-adolescenti li se joffri taħriġ lill edukaturi u adolescenti Maltin biex jarfu meta adolescenti oħra jkunu għaddejjin minn diffikultajiet psikoloġiċi u kif għandhom jassistuhom. L-ewwel għajnuna f'każi simili hija ferm importanti jekk kif il-perjodu tal-adolescenza u wkoll il-perjodu fejn moħħ dak li jkun ikun qed jiżviluppa u għalhekk azzjoni immedjata jaf tevita reperkussjonijiet dejjema. Bħalissa f'pajjiżna hawn ukoll Dr. Claire Kelly, professjonista mill-Awstralja b'esperjenza ta' taħriġ dwar l-ewwel għajnuna lil persuni bi problemi psikoloġiċi. Hija tħareġ lil professjonisti Maltin oħra biex ikunu jistgħu joffru dan it-taħriġ huma wkoll. Adolescents who struggle through high school because of mental health problems are very likely to not succeed in the way that they might otherwise have. It can interfere with actually completing school. It can certainly have an impact on how well people do at school. It-tnedija ta' Mental Health First Aid tal-adolescenti issegwi rikonoxximent lil Richmond Foundation bħala l-entità nazzjonali tas-servizz tal-Mental Health First Aid fl-2015. Ħarriġna mal-1000 persuna u qegħdin nibdew naraw anke l-impatt ta' dan il-proġett għaliex jiġu nies lura u ikellmuna dwar kif l-ambjent pereżempju tax-xogħol tagħhom tjieb. Pajjiżna huwa wieħed minn 21 pajjiż ieħor li joffri servizz tal-ewwel għajnuna relatata ma' problemi mentali.